splendor of a king, clothed in majesty. Let all the world rejoice, let all the world rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, and trembles at his voice. How great is our God! Sing with me, how great is our God. You will see how great is our God. Age to age he stands, and time is in his hands. Beginning and the end, beginning and the end. The Godhead three in one, Father, Spirit, and Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God! Sing with me, how great is our God. You will see how great is our God. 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 Splendor of a king, clothed in majesty. Let all the world rejoice, let all the world rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, and trembles at his voice. How great is our God! Sing with me, how great is our God. You will see how great is our God. Name above all names, worthy of all praise, and my heart will sing, how great is our God. Name above all names, worthy of all praise, and my heart will sing, how great is our God. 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 How great is our God.
Eccomi, eccomi, Signore, io vengo. Eccomi, eccomi, si compie a me la tua volontà. Nel mio Signore ho sperato e su di me sei chinato. Ha dato ascolto al mio grido, m'ha liberato dalla morte. Eccomi, eccomi, Signore, io vengo. Eccomi, eccomi, si compie a me la tua volontà. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Miegħek ukoll. Xi tridu? Hekk jistaqsihom Ġesu lill-ewwel żewġ dixxiepli li marru warajh. U hekk jistaqsi lili u lilek. X'irridu? X'irridu mhux minn hawn biss, x'irridu mill-ħajja? X'nixtiequ? X'aħna nfittxu? Huwa mument tassew sabiħ li nieqfu u nirriflettu. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq il-laqgħa tagħna mal-mulej, forsi dak li verament irridu, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbuh iħenna lina. Nitolbu maħfra flimkien. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dribt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emil, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ejjew infaħru lil Alla flimkien billi ngħidu Glorja lil Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal btagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Nofru din l-Ewkaristija għal ruħ entni buġejja. U Alla ta' seta bla tarf, li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-art. Isma' bit-tieba talb tal-poplu tiegħek u għatina l-paċi fi żmienna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Samwel kien mindut fit-tempju tal-mulej fejn kien hemm l-arka ta' Alla. Il-mulej sejjaħ Samwel u dan wieġeb hawn jien
u mar jiġri għanteli. Hawn jien, għallu, għalfejn sejjaħtli. Ma sejjaħtlekx, wieġeb, erġa' mur imtet, u raġa' mar jorqod. Wissokta il-mulej isejjaħ, Samuel, u Samuel qam u mar għanteli u għallu, hawn jien, għalfejn sejjaħtli. Ma sejjaħtlekx ibni, wieġeb, erġa' mur orqod. Samuel kien għadu ma għarafx il-mulej u anqas kienet għada ma tarfitlu il-kelma tal-mulej. Wissokta il-mulej sejjaħ, Samuel, għattilet darba. U dan qam u mar għanteli u għallu, hawn jien, għalfejn sejjaħtli. U Eli fehem li il-mulej kien qiegħed isejjaħ żagħżugħ. U qal lil Samuel, mur orqod, jekk jerġa' jsejjaħlek wieġeb. Tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. U Samuel mar jorqod f'postu. U l-mulej ġie waqaf ħdeh u sejjaħ bħal drabi oħra, Samuel, Samuel. U Samuel wieġeb, tkellem għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Samuel kiber u l-mulej kien miegħu u ma ħalla ebda kelma milli qal tmur fix-xejn. Il-kelma tal-mulej. الرد ħajr lill-Alla. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Ittamajt tama qawwija fil-mulej u niżel ħdejja u samalajta tiegħi. Qegħdli fuq fommi għanja ġdida, għanja ta' tifħir lill-Alla tagħna. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma titaxxax b'sakrifiċċji u offerti, imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabtnix vittmi tal-ħruq u tat-tpattija, imbagħad jien għedt hawn jien ġej. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi, dan joġobni il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġema kbira, xiftejja ma żammejthomx magħluqa. Mulej, dan inti tafu. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti. Il-ġisem mhuwiex għaż-żina iżda l-mulej, u l-mulej għall-ġisem. U Alla qajjem il-mulej u jqajjem lilna wkoll bil-qawwa tiegħu. Ma tafux li l-ismna tagħkom huma membri ta' Kristu? Min jingħaqad mal-mulej u ruħ waħda miegħu. Aħarbu ż-żina. Kull dnub li wieħed jagħmel u l-barra minn ġismu, iżda min jagħmel iż-żina ikun qiegħed jidneb kontra ġismu stess. Jew ma tafux li ġisimkom hu tempju tal-Ispirtu Santu li jinsab jammar fikom li għandkom minn Alla? Ma tafux li intkom mintkom xtaqkom infuskom? Blo li kontom mixtrija, mela għatu ġieħ lil Alla permezz ta' ġisimkom. Il-kelma tal-mulej. Ir-rodda ħajr lill-Alla kjoġobkom inqumu bil-wifqa. Tkun imbirek mulej għal-dej, ikun imbirek li semqat istijek. Sibna l-Messija, il-grazzja u l-verità seħħu permezz tiegħu. Tkun imbirek mulej għal-dej, tkun imbirek li semqat istijek. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej.
F'dak iż-żmien Ġwanni kien hemm ma' 2 mid-dixxiepli tiegħu. Ħares lejn Ġesu li kien għaddej minn hemm u qal: Araw il-ħaruf ta' Alla. Iż-żewġ dixxiepli semgħuh jgħid dan u marru wara Ġesu. Ġesu dar u rawhom mexjin warajh u qalilhom xi tridu. Iżda huma staqsewh: Rabbi, li tfisser Mgħallem, fejn toqgħod? U weġibhom: Ejjew u taraw. U marru miegħu u raw fejn kien joqgħod. U dakinhar baqgħu miegħu. Kien ħabta tal-4 ta' wara nofsinhar. Wieħed mit-tnejn li semgħu x'kien qal Ġwanni u marru wara Ġesu kien Indri, hu Xmon Pietru. L-ewwel ma għamel mar isib lil ħoħ Xmon u qallu: Sibna l-Messija li tfisser Kristu. U ħadu għan Ġesu. Ġesu ħares lejh u qallu: Inti Xmon bin Ġwanni, inti tissejjaħ Kefa jew Pietru. Il-kelma tal-mulej. Lilek. Mela, aħna kull wieħed u kull waħda minna nfittxu għax il-mistoqsija tal-għodu xirridu. Kull wieħed u kull waħda minna nfittxu dak li hu tajjeb, dak li hu veru u dak li hu sabiħ. Forsi għalija dak li hu tajjeb, dak li hu veru, dak li hu sabiħ bħalissa jfisser li jkolli dar, li jkolli xogħol aħjar, illi it-tfal ikunu kif nixtieqhom jien, illi jkolli ftit iktar flus biex ikolli rasi mistrieħa. Imma intu jien kollha kemm aħna iggerjati magħmulin li nfittxu dak li hu tajjeb anke jekk fil-fatt forsi ma jkunx, dak li hu veru anke jekk fil-fatt forsi ma jkunx, u dak li hu sabiħ anke jekk fil-fatt forsi ma jkunx. Provaw riflettu ftit fuq din. Għaliex għax din it-tfittxija toħloq ilna ħafna tensjoni. U ħafna nkwiet. L-inkwiet tagħna ukollu bejn dak li aħna, ix-xewqa tagħna tat-tajjeb tal-veru u s-sabiħ, u dak li rridu nakkwistaw. Dak li f'moħħna impoġġu bħala ideal, bħala skop. L-inkwiet tagħna hemmhekk qiegħed. It-tensjoni tagħna hemmhekk tinħoloq. U x'jiġrilna? Bħal dawk iż-żewġ dixxiepli aħna wkoll nażlu għalliema fil-ħajja biex insiru dixxiepli tagħhom. Ħalli jmexxuna lejn dak li aħna jidrilna li hu tajjeb, li hu veru u li hu sabiħ. Allura jekk inti trid ikollok iktar flus fil-ħajja x'tagħmel? Tpoġġi f'moħħok lil dak il-businessman jew il dak li ieħor u tgħid tara, naħseb li bħal dak irid nagħmel. Naħseb li bħal dik irid nimxi. U tagħmel f'moħħok Mgħallem. U minn dawn frasna ikollna diversi Mgħallmin. Din hi s-sitwazzjoni taż-żewġ dixxiepli ta' Ġwanni fil-Vanġelu tal-lum. Preċejs bħas-sitwazzjoni tagħna. Imma dawn iż-żewġ dixxiepli kienu xxurtjati, kienu fortunati li jsibu Mgħallem Ġwanni l-Battista. Dak Ġwanni li hemm fil-Vanġelu mhux Ġwanni l-Evanġelista, imma Ġwanni l-Battista. F'dak iż-żmien Ġwanni l-Battista kien hemm ma' 2 oħra qilna l-Vanġelu. Sabu li dan li Mgħallem illi kien kapaċi jaraf mill-esperjenza ta' ħajtu, minn dak li għadda minnu, mill-għażliet li kien għamel, illi il-veru, it-tajjeb u s-sabiħ li dawn iż-żewġ dixxiepli qegħdin ifittxu
u li jien u int li aħna qegħdin nfittxu insibuh biss fil-ħaruf ta' Alla. Insibuh biss f'Ġesu. U dejn l-esperjenza stess minna nfisha diġà għamilhom bdiet tallimulna. Għaliex? Għax naħseb illi dik it-tajjeb għalija, dak is-sabiħ għalija, dak u l-veru għalija. Nimxi lejh b'ħafna tensjoni, b'ħafna nkwiet, nilħqu, imbagħad ninduna li mhux biżżejjed. U rrid nerġa' nsib xi ħaġa oħra. Ittieb, isbaħ u iktar vera. Hekk jew le. Hekk jew le. Imma Ġwanni kien bilaqal biżżejjed biex lil dawn iż-żewġ disċiepli jurihom x'inhu ma jfittxu tassew, x'aħna nfittxu tassew, x'irridu tassew. Aħna rridu lil Ġesu, għaliex irridu lil Ġesu? Għaliex Ġesu huwa l-ħaruf? X'jiġifieri Ġesu huwa l-ħaruf? Għax kull wieħed u kull waħda minna, jekk ikollna nirriflettu fil-fond, nindunaw li aħna kull ma qegħdin infittxu lilna nfusna, li nirrealizzaw lilna nfusna. Infittxu li nkunu aħna tassew bnedmin, tassew irġiel u nisa, li nkunu fulfilled, li nkunu realizzati, sib li ma kelma trejt, li nkunu kuntenti, li nkunu sew. Sib li ma kelma trejt, li ma kelma liktar li toġbok. Da kull irridu. U Ġesu huwa il-bniedem ta' veru. Ġesu huwa il-ħellis ta' veru. Ġesu huwa il-ħelsin ta' veru. Ejja naraw ftit il-mixja li għamlu d-disċiepli biex waslu għal dan. Sabiħ ħafna l-Vanġelu tal-lum. Mela Ġwanni kien hemm ma' tnejn oħra, kien hemm xi ġifieri kien statiku wieqaf Ġwanni. Waqt li Ġesu kien għaddej fil-moviment Ġesu. Kien għaddej. Ġesu miexi, kien għaddej minn hemm. Ħares lejn Ġesu Ġwanni u dik il-kelma ħares hija kelma partikolari. Insibuha darbtejn biss fil-Vanġelu kollu ta' San Ġwan. F'dan il-paragrafu u fil-paragrafu ta' wrajh. Issa naraw. Dik il-kelma ħares mhux kif nifhmu aħna tara, imma tħares hija bil-Grik hija emblepo. Blepo tara, emblepo tara ġewwa. Tara ġewwa. Ġwanni l-Battista meta ra lil Ġesu ma rax il-figura tiegħu biss, ma rax kemm kellu xar jew kemm kellu daqna, ma rax kemm kien gustus jew le jew kemm kien twil jew qasir, le. Imma kien kapaċi jara ġewwa. Kien kapaċi jara ġewwa. Il-bniedem ta' Alla jara ġewwa. Id-disċiplu veru ta' Ġesu jara ġewwa. Il-persuna li verament tkun għamlet mixja ta' fidi kapaċi tara ġewwa, tara fil-fond. Tara fil-fond, bħal meta tgħid dak naf minnu ta' jien tassew. Dak fimtu ta' tassew. Jien dħalt fih dak il-bniedem ta' tassew. Naf xem f'moħħu, naf xem f'qalbu. Dan hu l-Battista. U x'jgħidulhom lil dawk it-tnejn? Li kienu weqfejn bħalu, staġnati bħalu, waqt li Ġesu kien għaddej miexi, jevolvi Ġesu, miexi l-qudiem. Araw il-ħaruf ta' Alla, xi ġifieri il-ħaruf ta' Alla? Ġihom f'moħħhom dawn iż-żewġ disċipli meta qalilhom il-ħaruf. Qalilhom il-ħaruf biex isejb immaġni fl-Antik Testament li tista' tfehmhom lil dawn iż-żewġ disċipli kemm kien importanti Ġesu, kemm kien importanti l-ħaruf tal-Għid. X'kien ifisser il-ħaruf tal-Għid tal-Lut? Il-ħaruf tal-Għid kien ifisser il-mument tal-ħelsien tagħhom min jasal. Il-mument meta huma ifhmuha saru sidien tagħhom infushom u waħda mix-xewqat kbar li għandna, mir-ridiet kbar li għandna, mit-tfittxija kbira li nagħmlu fil-qalb tagħna hija li nsiru li jien insir sid tiegħi nnifsi. Ta' veru imma, ta' veru, mhux minn għalija. Din akkwista l-libertà, il-ħelsien. U dan kien il-ħaruf tal-Għid, is-sinjal tal-ħelsien għaliex. Għax bis-saħħa tal-ikla tal-ħaruf tal-Għid, jekk tiftakru kilgħu bil-wieqfa mingħajr ma jiksuru l-ebda ħadma, diġà bil-ħżiem u bis-sand li f'riġlejhom, bil-baston f'idejhom biex jitilqu dak il-ħaruf tal-Għid bis-saħħa tiegħu sabu l-kuraġġ li jaħarbu mill-Eġittu mhux ċajta u jimxu biċċa triq sewwa bil-qawwa ta' dak il-ħaruf sakemm jaħarbu mill-qilla tal-Farawn, il-ħelsien. Għalihom kien ifisser il-ħelsien, il-ħaruf. Il-libertà.
Il-libertà ħafna drabi aħna l-sera mingħajr ma nindunaw. Inħossuna fil-fatt anke il-kliem li nużaw imdejjaq, is-sikkat, imdejjaq is-sikkat. Il-sejr imdejjaq, marsos, is-sikkat. Il-sejr maqful. U l-ħaruf tal-lejt huwa s-sinjal tal-libertà, tan-nifs il-ġdejd, tal-ħajja l-ġdida. Ħafna drabi nkunu l-sira lanqas biss nindunaw, skjavi u lanqas biss nafu għal xiex jew ta' xiex. Il-ħaruf ta' Alla, il-ħaruf li bid-dem tiegħu, jekk tiftakru fil-tib tal-Esodu, bid-dem tiegħu il-familji l tħelsu mill-aħħar kastik. Li ben il-kbir li jmut bħala kastik ta' Alla biex Alla juri lil farawn illi fil-kontroll hemm hu mhux il-farawn. Fil-kontroll hemm Alla mhux il-bniedem. U permezz ta' dawn iż-żewġ elementi, il-laħam tal-ħaruf u d-dem tal-ħaruf, il-poplu ludi jeħles, isejb lilu nnifsu. U għalhekk Ġwanni il-Battista li dawn iż-żewġ dixxipli jgħidilhom araw il-ħaruf ta' Alla, dak li jista' jagħtikom il-ħelsien. Kemm tkun ħaġa sabiħa. Għax aħna maħniex biss dixxipli, aħna wkoll malmejn. Forsi nindunaw jew ma nindunawx li aħna magħżulejn bħala malmejn fil-ħajja tagħna. Malmin tagħmel l-ewwel qabel kollox tawlidkom. Tan-nepputijiet tagħkom. Ma ninsewx li l-ewwel malmejn li aħna nażlu, li aħna naħtru f'ħajjitna u mal-ġenituri tagħna u omna u missierna. U nibdew nagħmlu bħalhom mingħajr ma nindunaw. U nagħmlu kif jgħidulna huma mingħajr ma nindunaw. Kemm tkun ħaġa sabiħa. Kieku aħna meta nkunu malmejn nagħmlu l-biċċa xogħol li għamel Ġwanni il-Battista. Nindikaw dak u l-ħaruf tal-Alla. Dak u l-ħaruf tal-Alla. Jien nista' nagħlmek it-triq imma ma nistax nimlilek qalbek. Jien nista' nurik lil min jista' jeħilsek imma ma nistax nagħtik il-ħelsien. Forsi tlifnija dejn jew qegħdin nitilfuha fil-familji tagħna. Il-kapaċità li nindikaw lil Ġesu. Bdejna nindikaw kollox nindikaw. Nindikaw is-suċċess fil-professjoni, nindikaw lil uliedna kif jaqilgħu il-flus, nindikaw lil uliedna kif jistgħu jkollhom relazzjoni tajba. Imma forsi qegħdin ninsew nindikawlhom kif jistgħu jiksbu l-ħelsien ta' veru, kif jistgħu jkunu raġel u mara tas-sew ta' veru. U dan kif bil-laqgħa tagħhom mal-persuna ta' Ġesu. U aħna għandna ftit esperjenza. Għax jekk aħna bdejna niltaqgħu ftit miegħu jew iltqajna ftit miegħu nafu xi ġifieri tiltaqa' ma' Ġesu. Nafu xi ġifieri Ġesu għalik, għalija. Il-ħelsien veru tal-bniedem. Il-milja tal-bniedem. Tħossok tassew int, tħossok tassew bniedem, tħossok tassew fulfilled, content meta tiltaqa' mal-persuna ta' Ġesu. Bid-diffikultajiet u l-problemi kollha li jkollha l-ħajja tiegħek. Għax minn dak ma jinbidel xejn, imma tinbidel int. Tinbidel il-qalb tiegħek. U allura forsi l-istedina tal-Vanġelu tal-lum, meta nħarsu lejn Ġwanni il-Battista hija, meta xi ħadd jagħżlek mgħallem u tinduna li xi ħadd miexi warajk. Bħal dawk it-tnejn li mxew wara Ġwanni il-Battista, tkun umli biżżejjed u tgħidlu isma' dak jagħtik il-ħelsien, dak il-ħaruf tal-Alla. U marru wara Ġesu. U Ġesu xejdilhom? Jgħidilhom sibtuni fl-aħħar, interessanti, sibtuni fl-aħħar, mettilkomx li jiena tal-ħelsin tagħkom, le. Jerġa' jdawwar l-attenzjoni fuqhom infushom. Xi tridu? Xi tridu? Tiġix warajja għax qallek Ġwanni il-Battista. Tiġix warajja għax xi ħadd qallek hekk jew impona fuqek jew obbligak li tiġix warajja lek. Le. Ejja warajja meta tkun verament tħal daħla fik innifsek u staqsejt imma jien xirrit. Imma jien xirrit mill-ħajja. Imma jien nixtieq mill-ħajja. Imbagħad ejja warajja. Biex tfittixni int, mhux tfittixni għax ħadd ieħor qallek. Tfittixni int għax trid int. Araw rispett kbir ta' Ġesu lejn il-libertà tal-bniedem. Xi tridu? Ma qallhomx il-kemm jien kuntent issa ġej, il-kemm jien le, mhux hekk. Xi tridu? Xi tridu? Id-domanda ta' Ġesu. Rabbi,
Għallu rriduk mallem tagħna, Rabbi, urina, Rabbi. X'taqsewh? Fejn toqgħod? Fejn toqgħod? X'jiġifieri fejn toqgħod? Nixtiequ nagħmlu esperjenza miegħek. Nixtiequ li ma nitilfukx. Meta inti tistaqsil xi ħadd fejn toqgħod, tkun trid tgħidlu ħafna affarijiet, tkun trid tgħidlu il-kumpanija tiegħek toġobni. Nixtieq li ssir parti mill-familja tiegħi, nixtieq jien insir parti mill-familja tiegħek. Il-fejn toqgħod tfisser nixtieq nidħol f'relazzjoni iktar intima miegħek. Ippruvaw irriflettu ftit, meta li tkun dixxiplu ta' Ġesu, mhux li kultant ikollok bżonn xi ħaġa u tmur ħdejh u titolbu u titlob ilu, u jekk jagħtilek okej, ma jagħtilekx mhux okej, nitbiet minnu. Mhux hekk tkun dixxiplu ta' Ġesu. Dixxiplu ta' Ġesu ifisser tkun miegħu, toqgħod miegħu. Ejjew u taraw. U dawk iż-żewġ kelmiet huma fundamentali. Ejjew ja fil-preżent, ejja issa. U taraw ja fil-futur. Fejn ejja u tara fejn toqgħod. U dawk iż-żewġ verbi huma qatt se jeżawrixxu ruhom, se jissodisfaw ruhom, se jispiċċaw, se jieqfu. Dejjem irid immur nara. Dejjem irid immur jien biex nara, dejjem irid immur biex nara. Ma nistax ngħid iwa mort tal-Knisja jien u rajt ma sibt xejn. Le, ma fimt xejn. Ma fimt xejn. Tmur u tibqa' tmur u tibqa' tmur imbagħad tara. U tara bil-mod u tiskopri bil-mod. Din hija l-esperjenza ta' Ġesu. U marru u raw fejn kien joqgħod u dakinhar baqgħu miegħu li tibqa' miegħu. Interessanti għax l-Evanġelista jgħidilna kien ħabta tal-4:00 PM. X'jiġifieri? Qatt inniżżel il-ħin l-Evanġelista. U żgur li qatt inniżżel il-ħin għaliex? Għax fl-4:00 PM il-11 sija huwa l-mument fejn tibda l-ġurnata ta' wara. Ma ninsewx il-lowt, il-ġurnata ma jibdawx bħalna, ma jibdew ma nżul ix-xemx. U żgur li bdiet ġurnata ġdida għal dawk id-dixxipli. U żgur li bdiet ħajja ġdida għal dawk iż-żewġ dixxipli. Ikompli l-Evanġelu nikkonkludu wieħed mit-tnejn. Isemmi wieħed biss, Ġwanni, wieħed biss, il-lindri l-oħra ma jsemmihx, għaliex ma jsemmihx? Għax l-oħra huwa jien u int. Imbagħad l-istudjużi insomma raw kif għamlu qalu kien Ġwanni l-Evanġelista l-ieħor. Imma nagħmlu żball meta nidentifikaw ma' Ġwanni l-Evanġelista għax l-iskop tal-Evanġelista hu illi ma' dak il-wieħed l-ieħor mingħajr isem nidentifika lili nnifsi huwa jien l-ieħor. Hija l-mixja li rrid nagħmel jien li rridu nagħmlu kull wieħed u kull waħda minnha. Wieħed mit-tnejn li semgħu x'kien qal Ġwanni u marru wara Ġesu, mela semgħu x'kien qal Ġwanni, nisma' x'jgħid li mgħallem u nfittex lil Ġesu. Lil Ġesu rid infittex mhux lil mgħallem, lil Ġesu. U x'jiġri? Kien idri ħu xmum Pietru. L-ewwel ma għamel ma risiblix xmum. Kif tagħmel int meta ssib xi ħaġa sabiħa u tixxerja taqsama. Issib xi ħaġa sabiħa u taqsa isma' xejn ilu sibna lil Ġesu. Sibna l-Messija. U l-kelma sibna hemm verb użat partikolari ewreka. Ewreka. Il-kelma ewreka, x'jiġifieri ewreka? Ġifieri sibna mhux iltqajt miegħu hekk kombinazzjoni, le. Imma żewġ affarijiet jimplika dan il-verb. Issib għax tkun ilek tfittex ħafna u issib u tistaġeb u tidħol f'sens ta' meravilja meta ssib. Dawn iż-żewġ elementi fil-verb ewreka, fil-kelma ewreka illi juża hemmhekk indri. Interessanti għax dan xmon, però Ġesu jsejjaħlu Pietru. X'jiġifieri Pietru? Ġebla, blata. Aħna ngħidu blata x'bena l-Knisja fuq u le, ara taħsbu li Ġesu sejjaħlu blata għax kien jaf li sejbna l-Knisja fuq jew le, għax kellu rasu jibsa. Għax kien bħalek. Dal-Vanġelu kien bħali u bħalek, ma veru, ma mhux veru. Imma daħmerijiet, imma din hija verità, bħali u bħalek, bħalma forsi qegħdin naħsbu s-saħna stess. Hekk kien Pietru. Hekk kien xmum Pietru. U Ġesu jgħidlu inti kefa jew Pietru, inti ġebel, inti rasek jibsa, jgħidlu Ġesu. U Pietru jkissira rasu fl-aħħar tal-Vanġelu, kif ikissira rasu? Meta jinduna illi dak li kien qiegħed ifittexu
Dak li kien jixtiequ kien żbaljat. Kien żbaljat. Nidħlu fil-fond f'dan iktar il-qudiem kalla jrid dal-waqt ikollna ċans nerġgħu nibdew hekk nirriflettu fuq il-ġrajiet tal-passjoni fir-randan. Ma Pietru jinduna li kien żbaljat. Bin Ġwanni jgħidlu Ġesu lil Pietru, bin Ġwanni mhux għax missieru kien Ġwannita. Għax aħna nafu li missieru kien Ġona mill-Vanġelu ta' Samma. U mhux hekk biss, ma jgħidlu inti liben uniku ta' Ġwanni fil-Malti ma tidirx traduzzjoni. U aħna nafu li Pietru kellu ieħor ħoħ kien Indri. Għaliex liben uniku ta' Ġwanni. Kien dixxieplu wieħed minn dawk l-iktar ħorox ta' Ġwanni l-Battista. Għax kien jidillu li l-Messija s-Salvatur u mibni kollu fuq il-poter, fuq il-qawwa, fuq il-prepotenza, fuq kemm tkun aggressiv, fuq kemm kapaċi taqret nies. Hekk kien Pietru. Kif fil-fatt spiċċa fis-salaħħa tal-Vanġelu ixejjer ix-xabla propju fil-mument tal-passjoni. Imma mbagħad jinduna li mhix dik il-verità. Mhux dak li verament il-bniedem irid. Jew nitolbuh lil mulej. Dalgħodu biex jagħtina żewġ affarijiet, l-ewwel qabel kollox l-umiltà, l-umiltà. L-umiltà li nkomplu nirriskjaw u nimxu warajh. Għax jekk ma nimxux warajh ma narawx. Irridu nimxu warajh fil-preżent u naraw fil-futur. L-ewwel qabel kollox it-tieni jagħtina wkoll il-kapaċità li meta nkunu għalliema aħna taħt ieħor u jażluna l-oħrajn bħala għalliema taħt ieħor tagħhom. Qabdu lil uliedkom stess u li uliedkom nindikaw lil Ġesu fost il-ħafna pariri, fost il-ħafna affarijiet li nagħtuhom, fost li huma tajbejn, imma li mhumiex kollox. Għaliex? Għax il-veru tajjeb u l-veru sabiħ huwa Ġesu. Jiena nemmen Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu jidher u dak li ma jidhirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla. Imnisser mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-missier u beħ sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata Ponzu Pilatu, mitu difnuh, fit-tielet jum għamil benwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandi ġiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li għati l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudija waħda għal maħfar ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Aħna nroddu ħaj lill-Alla għax għoġbu jsejħilna sa mill-bidu ta' ħajjitna biex inkunu membri tal-familja tiegħu nitolbuh biex nibqgħu fidili għas-sejħa tagħna. Ibgħat mulej ħafna ħaddiema fil-ħsad tiegħek għax il-ħsad kbir imma l-ħaddiema ftit. Ismana nitolbuk mulej. Saħħaħ il-fema ta' dawk kollha li qiegħed issejjaħ biex jimxu warajk biex ma jħarsux lura imma jimxu l-qudiem fit-triq tiegħek. Ismana nitolbuk mulej. Iqaf magħna biex inkunu dejjem lesti ħalli nagħtu widen għall-kelma tiegħek kull darba li ssejħilna bħal Samwel biex nagħmlu dak li trid minna. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' l-qaddej tiegħek Entni Buġejja u lil ħutna u l-qrabatna u benefatturi tagħna li għaddew minn din il-ħajja għal ħajja tiegħek. Ismana nitolbuk mulej. Fiskiet nitolbu lil mulej il-bżonnijiet u x-xewqat tagħna. Nitolbuh fuq kollox biex jagħtina li narfu kull ma jmur li hu s-sabiħ u l-veru u t-tajjeb. Mulej Ġesu insejjaħt l-appostli biex iħallu kollox u jiġu warajk u ma wieġbu bil-ħeġġa għas-sejħa tiegħek għamel li aħna wkoll. Inwieġbu bl-istess ħeġġa inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
meta tmuħ f'għajnejk jinżel ma' ħaddejk u f'qalbek vojt hemm biss ħallini niġi ħdejk qed nistennik nissejjaħ li tajjad li Udlong jinniġi ħdejk ħdejn ix-xija ta' ilma ġiri nieħdob biex tistrih hu inniket il-vojt lem f'qalbek jien bil-ferħ nimlih jien bil-ferħ nimlih jien bil-ferħ nimlih Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lejn minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqadsa kollha tiegħu. Għattina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq, għax kull darba li jinġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Mijak ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġeddet il-bniedem il-qadim. Bil-mewt tiegħu ħassaritnu bit-tagħna u wara li bil-qawmin tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem, bitluħ tiegħu fil-lemin tiegħek missier fetħilna l-bibien tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha, intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla eta. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn rajh ibati ħaj l-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi, reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. U l-mulej huwa qam minn bejn l-imwiet għaxu l-mulej kull il-koppat min kull il-sin jistqar Ġesu u il-mulej.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli ma' l-Isqof Charles, l-Isqof Joe, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Entni Buġejja li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-magħmudija mit fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxoxta għal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli il-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nagħmlu l-qalb niftakru li Alla missier ekku li jafna minn ġewwa hemm blepo iħares lejna u jaqrana minn ġewwa. Jew nitolbuh biex jilqana kif aħna. Jew nitolbuh biex inħalluh jiġbidna lejh bħala l-uniku veru sabiħ u tajjeb. Inkantaw flimkien. Sirna illi jint fis-sema ikun imqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid kif is-sema hekk dak fl-art ħobżna ta' kuljum għatina int illum aħfrilna nubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-deni issirna li inti fis-smawi missirna li inti fis-smawi. Iħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħarix lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-paċi magħkom. Ejjew ngħidu flimkien u bil-qalb ħaruf Alla li tneħħi t-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi t-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi t-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Kif ħares lejn Pietru Ġesu, dik il-ħarsa li nifditu lil Pietru ħares lejh bl-istess mod li Ġwanni kien arfu minn ġewwa. Ġesu jaraf lil Pietru minn ġewwa u Ġesu issa jaraf lilek minn ġewwa. U jaf li aħna rasna jibsa, jaf li aħna ġebla, jaf li għalina diffiċli biex naċċettaw il-kelma tiegħu. Bħalma għamel Samwel fl-ewwel qari ma ħalla l-ebda kelma taqa' fix-xejn hekk spiċċa l-ewwel qari tal-lum. Dan hu l-ħaruf ta' Alla li jafna, li jħobbna. Dan hu dak li jagħti ħajtu għalina, dan hu dak li bis-saħħa tiegħu, bil-qawwa tiegħu aħna nistgħu nsibu t-triq li twassalna l-verità u għal-ħajja. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlejh tidħol taħt is-saf tiegħi żdejn biss kelma waħda u ruħi tkun imfejn.
Xin jasal dal-ħin mulej biex jien nirċevik wisq nibża illi m'għandi jien xejn x'natik ħlifni ketu għawġ mulej problemi inkwiet dan li sessik ġo qalbi mistur fiskiet qalb li temmen fik kull m'għandi jien x'natik għaliex il-ħarsa ta' għajnejk long tixbidni lejk qalb li temmen fik bla sabar tistennik għejdli fejn semmu mulej jekk din il-qalb tistrih bisfik xin jasal dal-ħin mulej biex jien nirċevik wisq nibża illi m'għandi jien xejn x'natik ħlifni ketu għawġ mulej problemi inkwiet dan li sessik ġo qalbi mistur fiskiet qalb li temmen fik kull m'għandi jien x'natik għaliex il-ħarsa ta' għajnejk long tixbidni lejk qalb li temmen fik bla sabar tistennik għejdli fejn semmu mulej jekk din il-qalb tistrih qalb li temmen fik kull m'għandi jien x'natik għaliex il-ħarsa ta' għajnejk long tixbidni lejk qalb li temmen fik bla sabar tistennik għejdli fejn semmu mulej jekk din il-qalb tistrih bisfik għaliex il-ħarsa ta' għajnejk long tixbidni lejk qalb li temmen fik bla sabar tistennik għejdli fejn semmu mulej jekk din il-qalb tistrih bisfik għejdli fejn semmu mulej qalb li temmen fik kull m'għandi jien x'natik
għaliex il-ħarsa ta' għajnejk long tixbidni lejk art li temmen fik bla sabar tistenni ħejd li fejn semmu mulej jek din il-qalb tistrih isfik xin jasal dal-ħin mulej biex jien nirċevik wisq nibża li m'għandi jien xejn x'natik li fniket u għawġ mulej problemi inkwiet dan nisessit ġo qalbi mistur fiskien art li temmen fik kull mandijin xnatik għaliex il-ħarsa ta' għajnejk long tixbidni lejk art li temmen fik bla sabar tistenni għid li fejn semmu mulej jek din il-qalb tistrih isfik nitolbu. Għatina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek biex kif tmajtna l-koll minn ħobża waħda tas-sema hekk ukoll fit-tiba tiegħek tagħmilna qalb waħda bejnietna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Il-ġurnata tajba. Lilek ukoll. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. ونفخر جسد كريستوس